Id-Direttiva dwar il-Bilanċ bejn il-Ħajja u x-Xogħol se jkollha rwol importanti biex nindirizzaw l-inugwaljanza. Dan qalu l-membru parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista David Casa li hu responsabbli minn din id-direttiva fil-Parlament Ewropew. Il-kap ta' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew kienet jitkellem waqt dibattitu fis-sessjoni plenarja tal-Parlament Ewropew fi Strasburgu dwar l-inugwaljanza li dejjem qed tiżdied fl-Unjoni Ewropea. David Casa indika li minkejja l-mewġa pożittiva tal-ekonomiji tal-istati membri, id-distak bejn il-foqra u s-sinjuri fl-Ewropa qed jikber. David Casa enfasizza l-importanza li dawn id-deċiżjonijiet politiċi għandhom jiġu mfassla b'mod li tkabbir ekonomiku ikun wieħed fit-tul u sostenibbli. David Casa enfasizza l-fatt li l-fenomenu ta' tkabbir ekonomiku li mhux jilħaq lil kulħadd ma jinħass biss f'Malta, iżda f'numru ta' stati membri tal-Unjoni Ewropea wkoll. Bħalissa, David Casa u r-rapporter dwar ir-rapport tal-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja u fl-istess ħin u l-koordinatur tal-Grupp tal-Partit Popolari Ewropew fl-MEPL, il-Kumitat għall-Impjiegi u l-Affarijiet Soċjali fil-Parlament Ewropew. Fil-konklużjoni tiegħu David Casa stqar li jekk l-Istati membri jaħdmu flimkien biex jintlaħqu dawn l-għanijiet, l-effett pożittiv se jinħass u jirriżulta f'inklużjoni aħjar taċ-ċittadini u l-ugwaljanza.